Tony Kurmi ta' 38 sena ma nstabx ħatib verdett ta' 6 voti kontra 3 fuq traffikar ta' droga. Kurmi kien għaddej ġuri wara l-prosekuzzjoni xlietu li kellu kważi 2 kilogrammi kannabis. Il-pulizija kienet qalet li fil-garaxx ta' Kurmi instabu miżin u marfa li fuqhom it-tnejn kien hemm traċċi ta' kokaina. Madankollu fil-qorti intqal li mal-basket fejn stab id-droga ma nstabu l-ebda marki ta' swaba ta' Kurmi. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li l-akkużat kellu kuntatti imsemmija ma' nies magħrufa mal-pulizija fosthom it-Topo u Melvin Ħaxixa. Għal Kurmi deru l-avukati Edward Gatt, Mark Vassallo u Ismael Bsajla. Josette Xkembrivella ta' 45 sena li tgħix il-Mellieħa ingħatat il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Dan wara li fil-qorti wieġbet mhux ħatja wara li tresqet il-qorti għan-nom tal-kumpanija tagħha Three Cities Design li hija mixlija b'ħasil ta' flus. Mart Kitchkembri tresqet il-qorti wara jiem ta' investigazzjonijiet intensivi mill-iskwadra ta' kontra l-ħasil tal-flus fi ħdan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet tar-Reati Finanzjarji. Il-prosekuzzjoni qalet li mhijiex pożizzjoni biex tgħid kemm hu l-ammont ta' ħasil ta' flus. Fil-qorti xedt l-ispettur Frank Tapone u qal kif kien hemm allegatament tranzizzjonijiet mill-kumpanija Casco għall-kumpanija tagħha u wara reġun tbagħtu lura lill-kumpanija Casco. Wara telet tixet l-ispettur Lien Bonello mill-istess skwadra tal-Pulizija fejn qalet li f'dawn it-tranzizzjonijiet kien hemm madwar €1,500,000. Il-ħelsien mill-arrest ingħata wkoll fuq depożitu ta' €10,000 u garanzija personali ta' €40,000. L-investigatur ewlieni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Keith Arno, żvela li qabel l-arrest ta' Jorgen Fenech f'Novembru tal-2019, membru tas-Servizz tas-Sigurtà kien infurmah li l-akkużat kien qed jaġixxi b'mod suspettuż u li kien hemm il-biża' li seta' jaħrab minn Malta. Arno għal dan waqt il-każ kostituzzjonali miftuħ minn Jorgen Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia dwar iċ-ċaħda għat-talba tiegħu biex jinħeles mill-arrest. Id-difiża insistiet biex issir taf l-identità ta' dan l-individwu billi sostniet li din kienet il-persuna li waslet għall-arrest ta' Jorgen Fenech. L-avukat tal-Istat oġġezzjona għat-talba. Il-qorti ta' ġimgħatej lill-avukati ta' Fenech biex joħorġu b'nota bil-miktub biex jappoġġjaw it-talba tagħhom fil-waqt li l-avukat tal-Istat u l-avukati ta' Caruana Galizia ingħataw 4 ġimgħat biex jissottomettu it-tweġiba tagħhom. Tfajla ġiet ikkundannata 9 xhur ħabs wara li ammettiet li m'obdiġ ordni ta' maġistrat. It-tfajla ta' 27 sena ġiet akkużata li fit-30 ta' Awwissu u fil-ġimgħat ta' qabel naqset milli tħares il-kundizzjonijiet li ġew imposta fuqha mill-Maġistrat Estrid Mejgrima f'digriet li tat is-sena l-oħra.